Ir-rata qawwija ta' vaċċinazzjoni f'pajjiżna waslet biex minkejja n-numru ta' infezzjonijiet, il-qagħda fl-isptarijiet tagħna partikolarment dawk fit-taqsima tal-kura intensiva baqgħet waħda stabbli. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Malti Robert Abela waqt is-Summit tal-Kunsill Ewropew matul il-ġurnata tal-ħamis fi Brussell. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq ma' mexxejja oħra Ewropej fuq l-importanza tat-teħid tal-booster hekk kif il-varjant il-ġdid tal-COVID-19 l-Omicron qed jiddomina l-kontinent Ewropew. Fl-intervent li għamilt spjegajt kif ir-rata qawwija ta' vaċċinazzjoni li għandna f'pajjiżna qed nitkellmu mal-95%. Kif ukoll mbagħad fejn jidħol il-booster dose għandna wkoll persentaġġ tajjeb tal-poplu tagħna li huwa imlaqqam. Ikkontribwiet biex minkejja n-numru ta' infezzjonijiet għada fl-isptarijiet tagħna, partikolarment dawk li jinsabu fil-taqsima tal-kura intensiva baqgħet waħda stabbli u dana jimlik kuraġġ li nibqa' ntenni dan l-appell tal-importanza li n-nies imorru jikkonkorru sabiex jieħdu l-booster dose. Tagħmel differenza enormi. F'dan il-Kunsill Ewropew il-mexxejja Ewropej tkellmu wkoll fuq is-settur tal-enerġija, dan minħabba l-pressjoni internazzjonali fuq il-provista u l-prezzijiet. Dr. Abela tenna kif l-Unjoni Ewropea titħares il-qoddim għal soluzzjonijiet li jkunu tajbin għal ġejjieni fit-tul u li jkunu konsidrati enerġiji ġodda bħal l-idroġenu. Dan fil-waqt li l-Prim Ministru Malti semma kif l-iktar mira importanti hija li fl-immedjat il-prezzijiet ikunu stabbli, dan sabiex bl-ebda mod ma jkun imxekkel l-irkupru. L-immedjat nifhem li l-iktar mira importanti hija li nżommu l-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Dak li qed naraw madwarna huwa xokkanti il-prezzijiet tal-gas kif qegħdin jitilgħu minn ġurnata letteralment minn ġurnata għall-oħra u jitilgħu b'ammonti li huma kbar u għaldaqstant kienet għaqlija d-deċiżjoni li ħa pajjiżna li jibqa' jappoġġja lill-residenti, l-residenzi, lill-businesses biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Nemmen li dan huwa pass importanti ferm. Qegħdin fażi kruċjali u determinanti li bħala gvern nibqgħu nkunu ta' appoġġ għan-nies kif konna f'dawn l-aħħar xhur. Fil-preżenza ta' 27 pajjiż membru ltaqgħu wkoll il-Euro Summit fejn l-enfasi kienet fuq l-irkupru ekonomiku fejn kien rikonoxxut kif ir-rispons b'saħħtu u kkoordinat qed iwassal sabiex tkun megħluba l-kriżi mill-pandemija b'mod ekonomiku. Intant tul il-jum tal-erba' l-Prim Ministru pparteċipa wkoll fl-Eastern Partnership Summit li laqqa mal-istess mejda l-mexxejja tal-Unjoni Ewropea u mexxejja ta' numru ta' pajjiżi ġirien fil-lvant tal-Unjoni Ewropea.